Furjan al-bit tal-bombi instema nies il-karozzi il-ħin kien nofsi l-lejl skorra bil-purtieri magħluqin ġewwa kellu mara rikba ma kienx żgħira fl-età bilomnella sorra u basket ħajwassala tal-pietà tal-karozzi marax il-wiċċa la jafqira lanqas sinjura għaliex din fit-tlam waqfitu biex tibqa' minnu sew mistura propju ħdejn iċ-ċimiterju talbitu biex lila jwaqfila għaltlu stenna niżla naqra ħsieb il-basket rid joħdilha jistennija xeba u tela u simela jienin mar l-imsida biex iżarma ħdejn il-għajn tal-ħassilin niżel fetaħ ir-remissa biċċa xema marisi fil-karozzin sema il-biki ta' tarbija tal-ħali bil-aġla l-martu jqajjem u għalila kull ma ġara fil-karrozzin kellu tarbija ħallitilu waħda mara martu taret minn ġo sodda u għal-barra tajċ kem ġriet fetħu l-basket sabu tifel Isu anġlu ta' smewis Mil-żewġin tfal qatt ma kellhom Tistaw taħsbu kif ħatfuh Għaltlu nafżaw lil-ġustizzja Najdulhom li ser inrabbuh Il-ġustizzja ħallitulhom Permess tawhom li sommuh Ikun binom u bin Alla u kun jomom stess jagħtu kun jom taw kamen suli kien kun jom Karmena u Lejli u peress li mil-mewt salva għażlu li sem ta' Danieli biex ma ntawwalx dat-tifel kiber u sar ġuvni moħħu miftuħ ħafna flus kienu jħallsulu biex fl-aħjar skejjel jibatuh Daniel tħajjar sewa liġi stinka u studja b'serjetà ta' avukata kwista l-lawrja min ġo l-università hawnhekk ditlu il-karriera tqabbad lilu mhux ser jibdielek min ġo l-qorti toħroġ titħaq għax il-kawża jrebbaħilek issa Lejli bih jissime anki bih il-karozzi Daniel zammom bħal sinjuri kienu jgħixu ferħani darba waħda kien hemm raġel li biqti
xi akkużat kien hemm żball, kien innoċenti lil Daniel Abbat avukat. Kieku flimkien kelkom taraw tindunaw it-tnejn min huma għaliex tant kienu jixxiebħu tista' tgħid fulla maqsuma. Daniel baqa' ferm mistaġeb iċċassat fuq il-klient għallu provi nakkwistalek u noħorġok b'innoċent. Waqt il-ġuri x'difiża għamel dan il-bravu avukat b'ħafna provi u argumenti ħarġu ħieles liberat. Il-klient ferħan u gburi għallu storja ta' interess. Daniel sema sew l-istorja u sab li kien missieru stess. Daniel għallu xferħa tajtni kull mat li kollox preċiż għan umijaw bisu għallu int missieri il-aziz. Missieri sajib amana u li moddi kollu ninsew aħna najxu l-erba f'daqqa u blina alla naddu sew. Għallu ibni jien kont ġuvni għall-Awstralja emigrajt, somma flus jintajt lill-ommok u battila kull maqlajt. Imma ommok ma semeċ minni sabet mara mil-ħallelin ħadit ilaj il-flus kolla u telqitek fil-karozzi. Għallu missier mursi bil-ommi illi sibtni fittex għajdila u intandek tamel bħali u jek zbalijat għandek taħfrila. Għallu l-ommok mus sertara għalix edha mal-mejtin. Grazzi l-Alla najt li sibtek l-avukat tal-karozzi.